Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura tiegħu Miriam Vella saru għall-aħħar darba d-Dar tal-Provvidenza fejn hemmhekk iltaqgħu tkellmu ma' bosta persuni. Wara qudiesa l-President iffirma wkoll il-ktieb tal-viżitaturi fil-mużew Dun Michela Zoppardi. Sussegwentament martu żaru postijiet differenti fid-dar fosthom is-sala ewlenija, il-craft room, il-pixxina terapewtika, ix-xogħol tal-innovazzjoni f'Villa Papa Giovanni, il-ġim, fil-waqt li ltaqgħu ma' residenti u l-ħaddiema. Mal-mikrofonu ta' One, il-President Vella stqar l-apprezzament tiegħu lejn din id-dar. Dejjem rikonoxxejna il-bżonn ta' dik id-dar u dejjem rikonoxxejna il-karità enormi li qed issir ġurnata wara ġurnata f'dal-post huwa veru, però jiena definitivament m'iniex li nippretendi li aħna għamilna xi ħaġa. Jagħmlu dawn il-ħaddiema li ta' kuljum, qegħdin ma' dawn ħutna li għandhom ta' bżonni speċjali u nitlob jien il-bambini jtihom il-paċenzja u jtihom id-den u jagħmlu dak li hemm bżonn magħhom.